Erġajn għedinaw biex namlu kjas. Ullum tinqat miegħi Marik Xiberras, chairperson ta' fondazzjoni Surat il-Bniedem, għandna statista, jekk qed tajjeb. Ġifieri il-persuna illum f'din intervista kapaċi tillupjana, imma żgur tkun intervista interessanti ġifieri mhux ħajkun il-każ. Kemm ilek bħala anastatista u taħseb illi b'xi mod hu marbut mal-ħidma tiegħek f'Fondazzjoni Surat il-Bniedem? Anastatista ili l-fuq minn 20 sena. Femni, ovvjament bħala tabiba dejjem isni nara lill-persuna u ngħin il-persuna f'diffikultà sa ċertu punt. F'Surat il-Bniedem imbagħad kelli l-opportunità li nagħmel dan ma' dawk li huma forsi iktar vulnerabbli u dawk li huma fil-periferija tas-soċjetà. Ġifieri naħseb hemm link għax isek tkun minnek, isek tkun tħobb sort of tgħin lil min hu batut taf kif. U kif ġitni l-opportunità speċi l date bħala board member mbagħad qed naħdem issa bħala chairperson tal-fondazzjoni. X'inhuma l-isfidi bħala chairperson? Ifhimni, diversi sfidi u ma l-iktar speċi role li nara importanti fiha hija li bħala chairperson u bħala board, għax jiena ovvjament parti mill-board l-amministrattiv, nigwidaw il-missjoni tal-fondazzjoni. Ġifieri naraw dejjem il-fondazzjoni in line mal-missjoni tagħna oriġinali u mal-missjoni li speċi nixtiequ nibqgħu fuqha. Allura l-mistoqsija tiġi awtomatika. X'in il-missjoni? Ekku, il-missjoni hija waħda li kienet oriġinarjament kif bdiet il-fondazzjoni, il-patri li beda l-fondazzjoni li kien Patra Leopoldo Tabbone kien Kapuċċi. Dan il-viżjoni tiegħu kienet waħda ċara li joffri kien għal nies li huma bla dar, bla saqqa fuq rashom, imma mhux ġast kien, joffrilhom ukoll is-support u t-tama li jkollhom bżonn biex bil-mod il-mod jerġgħu jibnu ħajjithom u jintegraw lura fis-soċjetà. Ġifieri mhux ġast shelter, imma programm sħiħ biex dak li jkun jerġa' jibda ħajtu fis-soċjetà. Issa dan ħafna xogħol, u ngħidu hekk il-part-time tiegħek għax mhux ix-xogħol full-time kif diġà semmejna, il-ħidma x'tinvolvi b'mod prattiku. Bħala chairperson kif qedtlek hu isni nara li kollox imur skont il-missjoni. Ma forsi naftit id-djar li għandkom. Da żgur, mela, il-fondazzjoni da 5 djar. 3 tal-irġiel u 2 tan-nisa u t-tfal. 3 minnhom huma għal nies bi problemi ta' saħħa mentali, ġifieri huma homeless għax għandhom problema ta' saħħa mentali. Kif ikunu waslu f'di sitwazzjoni? Saħħa mentali tista' tiġi kollha problema ta' saħħa mentali kulħadd jista' jgħaddi minnha. Imbagħad ovvjament dawn in-nies jagħmlu ħafna żmien fl-Isptar Monte Carmeli jiġu institutionalized u jitilfu l-skills kollha biex jgħixu indipendentament. Jibqirdu nibdew mill-bidu ħafna drabi ġifieri nagħlmuhom anke kif jieħdu ħsieb tagħhom infushom. Imbagħad bil-mod il-mod nerġgħu nibdew li jitalmu l-skills, jitħarġu forsi fl-edukazzjoni, jitħarġu fil-komunikazzjoni mal-oħrajn. Komunikazzjoni f'kollox. Għax literalment kont tibda mill-bidu kultant. Imma bil-mod il-mod naslu biex jerġgħu joħorġu. Infatti għandna tal-irġiel għandna dar li hija kważi fully dependent, imma mbagħad ikun hemm semi-independent li jmorru qabel joħorġu fis-soċjetà jgħaddu minn din id-dar u mbagħad jerġgħu jkunu indipendenti. Mbagħad għandna djar ukoll imma ta' nies bi problemi soċjali, ġifieri vjolenza domestika, nies li ma jistgħux jiffordjaw jħallsu renta għal xi raġuni jew oħra. Rajtu żieda f'dawn il-tip ta' persuni li ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja? Mhux hekk iktar motola ħajja iktar ikun hemm nies bi problemi bħal dawn. Ikun oħrajn li ħarġu mill-ħabs pereżempju, li oriġinarjament hekk kienet bdiet il-fondazzjoni fil-verità għax kienet bdiet li dan il-patri li bdija kien chaplain il-ħabs fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u nduna li ċertu priġunieri kif jiskuntaw is-sentenza u jiġu biex joħorġu, kif joħorġu kienu tisibu ruħhom mingħajr dar, issa jew għax ma jilqgħuhomx ir-relatives tagħhom, jew għax ma jkollhomx fejn imorru, u kienu jmorru jħabbtu il-kunvent tiegħu f'dak iż-żmien kien jgħix fil-kunvent ta' Indwieli tal-Kapuċċini u ma kienx tħallih postu komdu qisha din il-ħaġa u kien iddobba dar il-fgura u kien laqħom hemmhekk. Ġifieri l-ewwel grupp ta' nies kienu ex priġunieri mill-ħabs. Llum il-ġurnata għadkom ukoll toffru dan is-servizz? Naturalment hija.
Jifieri bqajtu lejali anki għal dik il-missjoni ewlenija tal-bidu. Iva, mbagħad ovvjament għandna aktar nies ġejjin minn kif qed ngħidu bi problemi oħrajn issa. Fondazzjoni Surat il-Bniedem, x'inhu huma l-istorja ta' suċċess? Għaliex forsi qed nitkellmu dwar ir-realtajiet xejn sbieħ li hemm bżonn jiġu indirizzati imma nemmen żgur li jkun hemm storja ta' suċċess. Hemm ħafna. U jekk nibdew nispiċċax, imma l-importanti li forsi wieħed jifhem li fil-fondazzjoni tagħna kif qedna noffru saqaf, jiġifieri nsolvu l-problema ta' rooflessness. Imma wkoll nibnu l-persuna mill-ġdid, nemmnu ħafna fil-valur tal kull persuna, ġifieri aħna nemmnu li kull persuna għandha potenzjal u dak il-potenzjal irid jiffjorixxi biex nerġgħu nġibu self-esteem li ma jkollhomx jqossuhom emarġinati, allura nġibuhom ishom parti minn familja u nofrulhom komunità li jgħixu fiha. Ġifieri hemm affarijiet li nibnu magħhom, pereżempju l-fatt li jiġu jgħixu magħna bħala familja, daw bil-mod il-mod jibdew iħossuhom milli jisom jagħmlu networking magħhom infushom u jkun hemm ċertu appoġġ ta' nies li għaddejjin mill-istess problema. U dak ishom iżidilhom id-dinjità taf kif ninkoraġixxu ħafna pereżempju edukazzjoni. Bħalissa tiġini xi ħaġa moħħi partikolari li ġie għandna proprju ta' żagħżugħ ta' 18-il sena. Dan kien ġej minn barra minn Malta, kellu diversi problemi, ma kienx jaf qas jitkellem bl-Ingliż, daħal magħna, tgħallem l-Ingliż vera malajr, beda kors l-MCAST u llum għall-Grezzja tal-għandu bachelor's degree u jgħix waħdu indipendenti fis-soċjetà. Din waħda mill-affarijiet li vera kuntenti biha taf kif u bħalu hemm ħafna oħrajn hemm ġieni f'moħħi pereżempju mara li ġiet b'tifel ta' 5 snin għandna ikella problemi ta' saħħa mentali kienet abbużata qabel ukoll u t-tifel ukoll kellu problemi mbagħad ta' behavior u di ma kienx taf se taqbad tagħmilha bit-tifel qas bija nfisha. Imma bil-mod il-mod qelbet it-trauma u bdejna ngħinu anke biex toħsib it-tifel u llum għandha xogħol u tgħixu ħidada tiġi tarana kultant. Baqgħet grata ta' dak. Ħafna kollha b'xi mod jerġgħu jiġu ftit jarawna u jkunu grati lejn il-fondazzjoni. Jien qed ninnota li inti libsa salib. Il-ħidma tiegħek hija ispirata mill-valur insara għax qed tirrispettaw il-missjoni ta' dan il-patri imma kif tħoss anki sens ta' spiritualità jigwidak fid-deċiżjonijiet li tieħdu? Salib dan huwa t-taw, huwa simbolu tal-Kristjaneżmu ma wkoll tal-Franġiskaneżmu. It-taw għal San Franġisk kien sinjal, kien jirrappreżenta qisu il-fedeltà tiegħu lejn Kristu msallab, imma wkoll il-weda li jaqdi lill-fqir u l-batut u l-emarġinati ta' dak iż-żmien. Għalija jirrappreżenta l-imħabba li San Franġisk bija kien jagħmel dan, speċi l-imħabba li kien juri lill-lebrus l-fqir mal-ħolqien kollu u fuq kollox l-Ġesu Kristu u jirrappreżenta wkoll l-imħabba li sort of Kristu ħobb lilna. Imħabba isa mingħajr limitu, mingħajr kompromessi lejn kulħadd u mingħajr distinzjoni. Sort of eħew din l-imħabba nħossha ħafna nħoss li kulħadd għandu jgħix msejjaħ biex jgħix din tip ta' mħabba sort of. Mħabba li forsi meta tgħix u meta tkun fil-ħajja tiegħek saf kif tibdel kemm ħajtek imma wkoll ħajja ta' dawk li tiltaqa' magħhom. Kif qed tagħmlu intom fil-fondazzjoni? Eżatt, infatti aħna nemmnu ħafna f'dan il-valur, nippruvaw ngħixuh mill-aħjar li nistgħu għax maħniex perfetti naturalment, għax nemmnu illi Issu meta tgħix din it-tip din l-imħabba tkun qed tibnu wkoll komunitajiet li jkunu aktar inklusivi u jkunu aktar ta' appoġġ bejn il-membri tagħhom u allura soċjetà aktar ġusta eventwalment u soċjetà aktar b'saħħitha. Jiġu momenti meta tinsa tilbsu s-salib għax jagħti ġrili. Ma nimtawx tajjin? Le, ma nimtawx. Norqod bih ukoll. Mela forsi tiġrili biss. Inti personal titlob? Iva ta' regolari. U tħoss li ix-xogħol tiegħek mbagħad jinkwadra f'dak it-talb? Iva, u naħseb li x-xogħol ma kienx ikun possibbli li kieku ma nitlobx u ma nagħmilx speċi ta' il-ħin tiegħi u r-relazzjoni tiegħi mal-mulej. Ma naħsibx li kien ikun kollu possibbli għal-raġuni li anke l-ħin marelli min taf kif naħdem l-isptar u mbagħad irid nagħmel dan ix-xogħol miż-żewġa li żewġ tfal. Ġifieri naħseb li ma kienx ikun possibbli li kieku mhux għax vera nemmen fih u nitlob l-għajnuna. Ekku.
Tkellimna dwar persuni bla saqaf fuq rashom. Forsi din għandna tendenza li naħsbu din hija xi ħaġa li naraw barra minn xtutna u bniedem isifer tara ħafna tal-laba barra l-knejjes, eċċetera. Jgħidlek imma Malta fejn huma it-tallaba ma tantx tara forsi bħalma tmur f'pajjiżi oħra tara nies bil-kutri din fuq il-kartun. X'twieġeb għal dan? Number one nastigurak li hawn ħafna nies fuq il-kartun ferjes partikolari. Imma kif edna mela hemm żewġ tipi ta' homelessness, dik li ngħidu rooflessness li m'għandhomx saqaf fuq rashom ma' dawn in-nies. Imbagħad hemm homelessness li għalkemm jista' jkun li għandhom fejn jgħixu mhumiex kapaċi jgħixu waħedhom bħal meta għedna nies bi problema ta' saħħa mentali. Jiġifieri il-homelessness issa tinvolvi żewġ affarijiet. Malta u ħafna minn dawn in-nies u mhux nista' nassigurawkom għalax forsi stereotipi li forsi ħafna nies jaħsbu li dawn huma kollha barranin mhu veru xejn. Aw anke Maltin li qegħdin f'din is-sitwazzjoni sfortunatament. U mingħajr ma nidħlu fi statistika speċifika, li ma nafix. Li ma tafix. Taħseb illi ikun hawn min jgħidlek imma dan nies isma' tor tagħhom. Dan nies forsi jkunu abbużaw minn xi vizzi, eċċetera, alkohol, droga, minn nies mal-ħabsu qisu ma markuprax wara li ħareġ. Inti li għandek ukoll sens ta' fidi, kif twieġeb meta bniedem jgħidlek isma' jgħidha tor tiegħu? Le, ħafna nisimgħu dik ta' hija dan huwa xi ħaġa stereotip li nixtieq li titkisser fil-verità. Ħafna nies jaħsbu li pereżempju homeless għax ħażien u ma jridx imur jaħdem. Mhu veru xejn. Qatt irid nara xi ħadd homeless purament għax ħażien. Il-sitwazzjoni hija komplessa immens. Ħaġa oħra li ħafna nies jaħsbu kif qed inti tajjeb dan jabbuża mis-sustanzi. Again, mhux kull min jabbuża mis-sustanzi huma homeless u mhux kull min hu homeless jabbuża mis-sustanzi ġifieri le. U bħala bniedma sort of ta' fidi nemmen li m'għandniex niġġudikaw assolutament qabel ma nkunu fil-pożizzjoni u naraw bajnejna u missu bidejna l-affarijiet ma nix ngħidu l-ispeċi ta' dak għalhekk u dak l-sitwazzjoni hija komplessa immens. Ħafna drabi jkun hemm problemi ta' saħħa mentali anka jekk ma jkunux evidenti jew evidenti. Għax ovvjament tibda bit-trauma ġieli meta jkunu żgħar, imbagħad din ovvjament ma tgħinhomx jidħlu f'sitwazzjonijiet li mhumiex tajbin forsi u li mhumiex ma jgħinuhomx. Ikun hemm vjolenza domestika pereżempju mbagħad jispiċċaw hemm ħafna komplessa il-problema. Biex titkisser id-dinjità. U mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jispiċċaw bla dinjità u bla self-esteem u hemm marġinati. U hemmhekk intom fihom taraw verament lil Kristu. Kif kien talabnu. Issa jiena żagħżugħ, forsi l-ewwel punt huwa kif semmejt inti li ma niġġudikawx, imma aħna żgħażagħ. X'nistgħu nagħmlu bħal anki punt ta' attiviżmu, ħalbqgħu fit-tema biex noħolqu kjas. Sewwa. Mela, iż-żgħażagħ qegħdin f'punt huwa cohort ta' soċjetà li qegħdin post brillanti biex tagħmlu differenza. Number one għandkom ħafna enerġija. Forsi mhux kulħadd għax inħossni għajjien imma insomma. Il-maġġor parti. Għandhom ħafna enerġija, għandhom ħafna idejat u għada jkunu l-adulti tas-soċjetà, ġifieri importanti li sort of jagħmlu differenza huma. Forsi l-iktar ħaġa li ġew waħdak li jkun u hija xi ħaġa li ta' min jinkoraġġiha li tieħdu sempliċi volontari ma' NGOs bħal Suret il-Bniedem oħrajn. Hemm impenn ta' żgħażagħ li jimpenjaw ruħhom magħkom? Magħna il-ħaddiema kważi kollha żgħażagħ under 30, imma bħala volontira kultant ikun hemm mhux dejjem qed tifhem. Però naħseb iktar milli daw ftit żgħażagħ jistgħu jivvolontarjaw fuq dan il-livell. Però naħseb day to day il-mod kif ngħixu, kif jgħixu jista' jagħmel ħafna. Eżempju xi ħaġa li vera nħoss li tgħin hija li iż-żgħażagħ ikunu miftuħin għal bżonnijiet ta' dawk kollha jiltaqgħu magħhom, li tkun miftuħ għal bżonnijiet ta' sħabek, li tkun miftuħ għal bżonn ta' membri tal-familja tiegħek imma wkoll ta' nies li forsi ma tantx tara u dak li qegħdin fil-periferija ma nafx lilek imma sort of li tiġrili ħafna ġieli filgħodu tkun qed tinkwieta fuq xi ħaġa tkun aljenata mbagħad jgħaddi xi ħadd mill-kurutur jitbisstimlek u jgħidlek bonġu jibdillek il-perspettiva tal-ġurnata. Ġifieri biħmerija biex ngħidu hekk ġast bitbissima tkun qed tagħmel differenza ma tafx dak li jkun minn qed jgħaddi. Jew tiġi intervista eżempju tibda tewden ħafna u mbagħad tibda tgħu pjaċir tibda tħossok komda.
Ma nafx, ġoħra forsi awareness u f'konnet najdu għaw l-istigma kbira Malta fuq homelessness, għaw daw l-stereotipi nishtiq ħafna li jitkissru, onestament. Mużżaza forsi billi edukaw l-lom infusa un bat l-sħabom forsi jistaw jkissru da tip ta' stereotipi. Anke dak is-sens ta' kif qed inti element ta' sensittività lejn bżonnijiet li jista' jkun hemm. Ħaddieħor li ħaddieħor. U forsi jinnaf jieħdu sem f'attivitajiet komunitarji u fl-iskola, jew jibdew huma daw l-attivitajiet, jinnaf pereżempju Reverse Advent Calendar. Ma nafx forsi ġbir ta' fondi għal karità partikolari. Jew jagħtu l-ħin. Jew jagħtu l-ħin tagħhom. Imma wkoll dawn apparti milli forsi jgħinu b'ġiex modi fil-verità, tgħin materjalment, għax hekk tiġbor xi ħaġa jew whatever, qed tgħinhom materjalment. Imma wkoll qed tgħin biex tibni forsi kif ta' tgħid isa komunità ta' kompassjoni u solidarjetà li fl-aħħar mill-aħħar jiena naħseb li twassal għall-aċċettazzjoni ikbar tal-problema u forsi ta' forsi tinqerret il-problema. Marik Xiberras, grazzi ħafna l-nqat miegħi għal-kjas. Kif tħossok wieħed sa wara li spiċċajna dil-konverzazzjoni? 10+. U mela tajjeb ħafna. Grazzi bil-ħidma tiegħek li qed tagħmel Fondazzjoni Xogħol il-Bniedem hija l-aktar persuni wkoll jimpenjaw ruħhom biex titkisser l-istigma u kulħadd ikollu x-xewqa forsi eterna li kulħadd ikollu saqa' fuq rasu u anki din l-imħabba għax hija l-imħabba li tagħti dinjità.